nilqawkom intom li qed tissegwuna minn fuq Facebook dan huwa s-sibt filgħaxija ġewwa River of Love, live stream uffiċjali tal-Knisja. Nilqawkom intom miġburin mal-familjari tagħkom. Dan huwa mument storiku, weekend speċjali fejn iċċelebraw il-qawwa tal-Ispirtu Qaddis. Halleluja! Inaqdu magħna hekk kif ħanfaħru lil-Mulej, hekk kif ħanollu l-ismu l-istidnu l-Ispirtu Santu jaħdem fil-ħajja tagħna. Nixtieq naqra skrittura minn Atti 2. Meta wasal jum 50 huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tariħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin u derulhom il-sna qishom tan-nar li tqasmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-koll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bil-sna oħra skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. Halleluja! Nistidnuk Spirtu Qaddis li tiġi fostna bħal riħ qawwi, riħ li jbiddel id-direzzjoni tal-ħajja tagħna, riħ li jkaxkar dak kollu li huwa mejjed u jagħmel kollox ġdid, riħ li jagħmel kollox frisk u ħaj. Ejja riħ tal-Ispirtu tal-Alla u nfoħ fuqna llum għandna bil-ġuħ u bil-għaċċa lik Mulej. Halleluja! Grazzi Mulej għanna tal-Ispirtu tiegħek. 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 Burns in
Yes, he is.
اللي انت في اسمه تقدس لسنتيك انت عفنا وليك مسين اللي انت في اسمه ساتناتك تجي ساتناتك يكون لك ريتريتي كيف في السماء الدفلات تجي ساتناتك تجي ساتناتك اللي أنا بزون كل يوم أنا من همدو بالندرين ومليونين تجي ساتناتك تجي ساتناتك يكون داك ريتريتك كيف في السماء الدفلات تجي ساتناتك تجي ساتناتك يكون لك ليترتي في السماء دفلات هاليلويا ساتناتك تجي ساتناتك يكون داك ليترتي كيف السماء دفلات تجي ساتناتك يكون داك ليترتي يكون داك ليترتي يكون داك ليترتي كيف السماء دفلات هاليلويا glory Grazzi Mulejta li jkun fostna f'dan il-post kif inhu fis-smewiet. Is-salta tiegħek qiegħda hawnhekk Mulej għax is-Sultan ir-Re tar-Rejiet huwa fostna. Għax aħna miġburin f'ismek Mulej. Flimkien fl-Ispiritu nagħtuk il-glorja Ġesu. Gesù Cristo, miracoli senta Gesù. Gesù Cristo, dejjem ikun infahar, Gesù Cristo, miracoli senta Gesù. يكون انفعل Gesù Cristo, miracoli senta Gesù. Nel salvazioni io t'amata helsin jek mux Gesù li salam biex jifti kullu ikun infaħar Gesù Kristu dejjem ikun infaħar Gesù Kristu miracoli senta
يكون انفعر جيسو كريستو دايم يكون انفعر يكون انفعر جيسو كريستو ميراكلي سانتا جيسو. هللويا. كنا نفخر إذا ما قديس تياك مولاي من جوا ديار تاكم إذا ساحوا مالتين واوتشين فاميليا ريفر اوف لاف. فخر مولاي أعطيك l'attenzione, أعطيك دين الحين وفدان الحين سبيشال اللي عنا بخلا فاميليا اللي في السبيريت نستوى نجو حاجة واحدة. فخر مولاي من جوا دارك من فين انت من قلبك فخر ورينغراسياها. انت اللي قيت عملك كلهم ارشي من البركة من القلب المسير. The Lord bless you and keep you, make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. Oh, the Lord bless you and keep you, make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you Lord bless you and keep you, make His face shine upon you, be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. Ora sia la mamma mia sola, shora na mandria basso. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and the children, and the children. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and the children, and the children, and the children. May His favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and the children, and the children. May His favor May His favor be upon you. and your family, and your children, and the children, and the children. May His presence go before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you. He is with
it to him. Sing it to May Jesus. his favor be upon Sing you it from where you and are. 1,000 generations. May his favor be upon you. And your children and the children and the children. May his presence go before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you. He is with you in the morning, in the evening, in the coming and the going, in the weeping and rejoicing. He is with you. He is With you. He is for you. He is for you. He is for He is for you. you. Yeah, he's for you. He is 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 for you. The Lord is for you. He is not against you. Il-mulej għalik u mhuwiex kontra tiegħek. Il-mulej jestendi l-imħabba tiegħu lejk. The Lord extends his love toward you. For he knows your pain and he knows your hurt. He has seen you broken. U jaf il-weġġa tiegħek, jaf id-dmuħ tiegħek u l-weġġat li hemm ġo qalbek. Mhuwiex jien jgħid il-mulej li jien weġġajtek. Imma l-ħażen tal-bniedem u d-dnub tal-bniedem. Imma jien qiegħtaw għalik ibni u binti jgħid il-mulej. Jien sidintek biex tiġi għandi u jiena nagħlqek miegħi. I am not the one who have caused you pain and hurt, says the Father. But I have been the one there waiting for you to hug you, extending my grace and love to you. For you, I have died. For you, I have sent my Son. And for you, I have poured out my Spirit so that we may walk as one as it was from the beginning. Għalik jien bat l-ibni, għalik jien mit, u għalik jien bat l-Ispiritu Santu biex nkunu nistgħu nerġgħu nimxu ħaġa waħda bħalma kien fil-bidu. Jgħid il-mulej. So the Lord wants to heal your heart. The Lord wants to heal broken hearts. And the Lord wants to heal bodies today. Il-mulej rid ifejjaq qlub u mweġġa. Anka ħajfejjaq il-lejla f'dan is-service. Daw kollha li intom qed issegwu u l-mulej tisejjaq. Il-mulej lejla ħajamel miraklu fik. Fejn inti, fejn int. Il-mulej jaf jalloka qalb għaċċana. He knows very well how to locate a hungry heart and a heart that is crying out to Abba, Daddy. I am for you. I am not against you. I am here for you. Come run to me. I am for you. I'm not against you. I am here. Run to me. I will heal you and make you whole again, says the Father as He stretches His hands to you, right where you are, right where you are, right where you are. Call unto me, says the Lord, and I will save you.
Call unto me, says the Father, and I will heal your heart. For there are no depths too deep for me to reach into. There are no heights too high that I can reach up to. There are no distances far enough that I can't reach to. There's here people who are crying out for the love of a father. You are hurting because you have pains and you have longed for a father's heart. And tonight, says the Lord, I will pour the Spirit of the Father in you. So you will no longer remain an orphan, but you will be able to call to me, Abba, Daddy. There is nothing hidden from me, says the Lord. Mem shein mochbiya min presenza tiegħi il-mulej. There's somebody tonight, they want to give up. You, the Lord is saying, I know you have called to me and you think I did not hear. Int li sejjaħtli u inti ħsibt li ma smajtx. And tonight I say to you, my child, tonight it will be a turnaround for you. It will be a new beginning. Għalik il-lejla Aziz tiegħi jgħid il-mulej, għalik ikun bidu ġdid. Għalik il-lejla ħajkun ħajja ġdida. I will bless you and I will keep you. I have turned my face to you to give you peace. I will bless you. I will save you. You will see my healing hand. Come to me as you are, says the Lord. Ejja għandi kif inti jgħid il-bulej. For those who are hurting tonight, dawk li huma mweġġa lejla, I hear in my spirit the Father is singing over you. Tonight, the Spirit of the Lord is reaching out to many. And many who are watching. Yes, even you, says the Lord. I'm talking about you. You will know that I have called you. I have handpicked you. And I have chosen you. And you will never be the same again. I have loved you. I have called you. I have made you mine. To call you my son, I have saved you, and I will hear you. You'll know you will never be the same again. Never be the same again.
Father, I thank you, Mr. Addis Ingraziak. Spiritus Santo, Holy Spirit, with you there are no limitations. There are no distances. There are no walls and there are no separations. Father, the world is hurting. Dunya yanwajja malay. Many of your people, whom you call sons and daughters, they are hurting too. خافنا من وليدك مولاي اللي يسيهوا لك ويسيهوا وليدك وما وجه مولاي. But I believe tonight, even now, you are speaking to them in their houses, in their secret places. And we pray, Lord, tonight, bring the church to that place of secret where we can have an encounter with you. Holy Spirit, welcome. Invade this place. Spiritus Santo, invade nel post. Invadi nel post. Invadi للمالتا واودش. invadi الديار مولاي البوستيد. فإذا كل مولاي يتساقوك مولاي يتسمعوا الكلمات هي عطشان عليك يستنوك بالهنينة كلمة تكراتش من عندك مولاي. وانت زقور ما تخليهمش بشيء وما تديزابونتاخهمش مسيح. Spiritus Santo, ringraziauk li inti ġejt fuq din l-art. Halleluja, b'missjoni mis-sema. Korana masida mamaj, brosina la mahido boko. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. I hear of a woman who is watching this right now. You've been badly abused. You feel you hate yourself. Mara li inti tara bħalissa dan il-messaġġ għax inti kont daqshekk abbużata u sir tobot lilek innifsek. La ġorx fuqek iktar dak is-sens ta' guilt. Il-mulej jaħfillek nobietek u il-mulej tik bidu ġdid. Thank you, Lord. Grazzjak Spiritu Qaddis. Irċivi gloria mulej Qaddis. Irċivi gloria Abba Missir. Miss il-poplu tijak mulej daw kolla li tisegu bħalissa. Mulej fejja il-knisja tijak. Mulej Qaddis. Birek ir-rajja. Dawk specialment li għandhom qalbhom verament inklinata għalik. Berikom ejnhom madwar Malta u Għawdex. Għatjom il-grazzja mulej Ġesu li għandhom bżonn biex jgħinu lill-poplu tijak. Illum nitolbu mulej speċjalment għal daw kollha għal poplu Izrael. Għax il-lejla niċċelebraw mulej festa tal-Ispiritu Santu li ġiet fil-jum f'waħda mill-festi tiegħek li inti tajt il-poplu tiegħek, Pentekoste Xavat. Nitolbuk mulej nfakruk li bħallum madwar 2000 sena ilu inti sawwabt l-Ispiritu Qaddis mis-sema fuq Ġerusellem. U ħafna nstemaw ifaħħru u jxandru l-kobor tal-mulej, l-ġubiet tal-mulej bil-sna differenti. Nitolbuk mulej għal Pentekoste oħra. We pray for another Pentecost. Wherever you are, please pray with me, agree with me. Fejn inti itlob miegħi jaqbel miegħi. We pray for another Pentecost upon the world, Lord. Father, just like they were gathered on the upper room 2,000 years ago, many tonight are gathered in their room. Pour out
the Holy Spirit, Lord, in a mighty way, so that the harvest of the souls will come in and be gathered into the Father's house. Mulej għaddis sawa fil-qawwa tal-ispirtu tiegħek mulej fuq id-djar kollha. Bħalma mil fuq dik il-kamra ta' fuq mulej fa' Pentekoste. Illum ħafna li huma miġbura fid-djar tagħhom, fil-kmamar tagħhom, mulej għaddis jitlibsu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu biex il-frott, il-ħsat tal-erwieq, tas-saltna jiġu lejn dar il-Missija. Hallelujah. We bless Israel. We bless the Jewish people. And we pray, Lord God, that you will visit them by your Holy Spirit, that they too will see the wonderful, glorious riches of the Messiah. Mulej nitolbuk għal-Izrael biex huma wkoll jaraw u jirċievu r-revelazzjoni tal-rikkezzi kbar tal-Messija mulej. Kuma nasina l-masso. Hallelujah. Nitolbuk mulej għal-Malta u Għawdex kollha. Nitolbuk għal-nazzjonijiet. We pray for all the nations, for all of Europe. We pray for all of England, USA. I want to pray for all of Pakistan, India, all of Africa, all of Asia. Lord, as many are gathered this weekend in rooms, in places of worship, let there be a worldwide awakening of your Pentecostal fire and spirit. Hallelujah, Father. As you've spoken through the prophet Hosea, that on the third day you will raise your people up again. Now the third day is due. Issa t-tielet jum huwa due. Wassal. Mula qaddis. Il-ħsat ta' dawk kollha tifittxuk mula Ġesu żurhom bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek. F'Malta u Għawdex, fl-Ewropa kollha, fil-Mediterran kollu, fiċ-Ċipru, il-Greċja, l-Italja, Ingilterra, mulej fl-Ispanja, fil-Franza, fil-Svizzera, fl-Ingilterra, mulej fil-Russja, mulej madwar l-Ewropa kollha u d-dinja kollha, fl-Asja, Pakistan, Indja, mulej fl-Afrika kollha, l-Uganda u l-Kenja, mulej għadis. Għamela dan il-weekend ikunaw xejkjatura teżżiża ta' Pentekoste madwar id-dinja kollha mulej. Hallelujah. U ħajjidħol il-ħsat tas-salib, il-ħsat tal-Ispiritu Santu fid-djar tal-Missir. Hallelujah. Nilqawkom il-lejla għal service ieħor speċjali minn ġewwa River of Love. Dan huwa weekend speċjali ta' Pentekoste. Int fejn int, iftaħ qalbek għal mulej, għax il-mulej għandu xaġa sigur għalik. Ħanaqralkom skrittura malajr mill-ktib ta' Deuteronomju kapitlu 16. Praise God. Gloria l-mulej, nħeġġiġkom biex f'din is-sija li għandna fl-imkien tkunu attenti biex tirċivu dak li l-mulej għandu għalikom. Ktib ta' Deuteronomju malajr kapitlu 16, ħanikwatalkom dil-iskrittura minn vers 15-16. Dan il-weekend hija il-Pentekoste, hija il-50 jum wara il-Passover, wara l-Għid. U hija waħda mill-festi tal-mulej. Fl-iskrittura, fil-ktib ta' Deuteronomju, fil-Levitiku, dawn mhumiex il-festi tal-Lut huma il-festi tal-mulej. Issa, daw il-festi kollha huma wettqa fi Kristu. Ġifieri mwed nħeġġeġ il-ħadd b'xi mod isir ludi, aħna maħniex Lut, aħna Kristjani. Aħna laqqas infatti maħna jew ngħidu konna pagani għax issa dik il-ħajja għaddiet, issa ħajja ġdida. U l-Bibja tgħidlek fi ktib ta' Efesin kapitlu 2 minn vers 14-16 tgħidlek li dawk li kienu Lut u sew dawk li kienu pagani ġentili, il-koll flimkien fi Kristu saru għaġna ġdida, saru bniedem ġdid, saru kreazzjoni ġdida. Imma daw il-festi huma festi ta' appuntamenti profetiċi mal-mulej
U l-lejla hija waħda minnhom. Dan il-weekend huwa waħda minnhom huwa il-Pentekoste. Profetikament mill-lat profetiku u spiritwali dawn huma żminijiet speċjali għaliex profetikament bl-Ingliż ngħidula f'dawn il-festi ikun hemm open heavens. Open heavens. Issa nistgħu nitkellmu fuqha biss dik xi ħaġa sabiħa nitkellem fuqha, imma open heavens tfisser fejn ikun hemm aċċess speċjali, grazzja speċjali, viżitazzjoni speċjali mill-mulej fuq il-poplu li jfittex il-mulej mhux biss f'dawk il-festi, imma speċjalment f'dawk il-festi. Sewwa, ġifieri aħna mhux qed infittxu jew qed nistennew xi festa biex infittxu l-mulej, imma dawk il-festi peress li huma festi perpetwi. Sewwa, meta aħna niċċelebraw il-light ħafna jgħidulu Easter li huwa mhu Easter xejn għal dawk li ntabtaw fil-Bibja huwa light. Light irviri meta il-ħaruf ġi sagrifikat l-ewwel Korintin 5 u dak huwa waħda mill-festi. Pentekoste ukoll hija festa oħra. Ħafna forsi ma jirrealizzawx imma Pentekoste ma bdiex fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2. Il-qofol ta' ħajja kapitlu 2 għax il-Pentekoste bdiet minn Mosè. Bħalma bdew light bdiet minn Mosè. Light ma bedix minn Mulej. Halleluja. All right, so nilqawkom għal il-kelma ġewwa il-komunità lejla. Mela din hija l-kelma tal-Mola miktub ta' Deuteronomju kapitlu 16. Vers 15. Għal 7 ijiem tagħmel il-festa fġieħ il-mulej, Alla tiegħek il-post li jkun għażel għall-mulej, din interessanti mhux ħaniftaħ fuqha ta'. Dak kemm insemmuha u niġbru l-offerti deċmi u donazzjonijiet tagħna llejla malaj. Ma biex bħalma tgħid l-iskrittura, isma' xi tgħid. Number 1, Alla għalkemm jaħdem b'mod one-on-one, imma Alla jaħdem f'ġema. U jekk intom smajtuni nitkellem dawn l-aħħar ftit ġimgħat, f'din iċ-ċirkostanza tal-COVID-19, vera l-għadu inqeda biex jifret il-ġemat. U għadu attenti biex f'dan iż-żmien ma tmurx tispiċċa tinxef spiritualment. Imma, isimgħuha, fil-ġema, fil-post li jkun għażel il-mulej. Għax il-mulej Alla tiegħek ibirkek fil-ġabra tiegħek kollha, fl-aqda, fil-fellowship. U f'kull ma jagħmlu idejk u tkunu tassew ferħan, u tkun tassew ferħan. 3 darbit fis-sena, kull raġel f'nofskom għandu jidher quddiem il-mulej Alla tiegħek fil-post li jkun għażel fil-festa tal-Għażmi li dik għadha kif għaddiet fi żmien tal-Passover tal-Għid. Il-festa tal-ġimgħat, hija di, Passover. Is-7 ġimgħat. Għalhekk 50 Pente tfisser 50. 7 times 7, 7 ġimgħat għal 7 darbit jiġu 49 u fil-jum il-50 kien il-qofol tal-Pentekoste. Ġifieri f'din il-festa u fil-festa tal-Erejjex. U m'għandux jidher quddiem il-mulej jidu fidu. Fil-festi, number 1, ovvjament, jiena nemmen fil-prinċipju tal-ewwel frott. Issa, believe it or not, funny enough, anka l-Pentekoste hija wkoll parti mill-festa tal-ewwel frott. Anyway, se nitkellmu fuqha. Imma lejla, għal dawk kollha li intom parti mill-komunità u familja River of Love, aħna nemmnu fil-prinċipju tal-ewwel frott. U l-ewwel frott hija li inti tagħti l-aħjar l-aqwa l-ewwel mill-qliħ tiegħek bħalma tgħid il-Proverbi kapitlu 3 li aħna nonoraw il-Alla bl-ewwel frott bl-ewwel qliħ minn dak kollu li l-mulej jkun tagħna. Sewwa, u ħanitolbu flimkien issa stess għal dawk kollha li intom qed taraw tistgħu tibatu jew tibatu check bħalissa ovvjament bħalissa mhux qed nintaqgħu fil-ġemat, tistgħu tibatu wkoll wire transfer jew nkollha tibatu wkoll donation bil-Revolut
il-numru tal-komunità tal-Revolut huwa 99-239-132 23 2-3 9-1 3-2. Ok. U napprezzaw, grazzi mulej, ngħidu talba għadaw kollha li u għalhekk inħeġġitkom il-lejla parti aħna l-offerti li aħna neħdu s-soltu, il-lejla ġib offerta ekstra speċjali għal mulej. Biex nonaraw il-mulej speċjalment li aħna qegħdin f'din il-festa ta' Pentekoste fej meta jkun hemm waħda minn dawk il-festi, dak waħda minn dawk il-festi inġibu dak l-offerta speċjali lill-mulej għax-xogħol tal-mulej biex nonaraw il-mulej. Okay. Kulħadd jaqbad l-offerta f'idejk, anke jekk inti fid-dar tista' tagħmilha xorta waħda miegħi din. Okay, jeżis aħwa, u kulħadd jgħid mija jgħidi warajja minn qalbek u din mhix id-deċma hija xi ħaġa li neħdu regolari, sewwa jeżis aħwa u din hija l-offerta speċjali f'dan il-jum ta' Pentekoste taħt sema miftuħa. U ħanemnu għal daw l-affarijiet, ħanemnu għal kanċellazzjoni ta' debts li huma ġifieri djun, jekk inti għandek xi dejn tista' l-mulej temmen il-mulej biex jew id-dejn tiegħek jiġi mħallas malajr jew ikkanċellat li ġieli ġratli u għaw ħafna aħwa li jistgħu jagħtu xhieda tagħha dik, jew li jekk inti temmen il-mulej biex ikollok il-promotion fuq ix-xogħol, dik il-promotion tiġi malajr, jekk inti tonora lill-mulej, il-mulej jonora lilek. Alleluja. Mela, kulħadd qabad id-deċma l-offerta tiegħek u dik l-offerta speċjali illum ta' Pentekoste u għejdi minn qalbek illum is-Qaddis. Grazzi ta' dan il-jum, grazzi ta' din il-festa ta' Pentekoste, mulej li fejn l-Ispirtu Santu ġi biex jinvadi din l-art. Mulej Qaddis nitolbok biex tinvadi l-qalbi bil-kelma tiegħek u mulej bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Mulej jina nġiblek din l-offerta speċjali l-lum, mulej Qaddis f'dan iż-żmien taħt sema miftuħa, f'dan iż-żmien ta' Pentekoste mulej Qaddis. Grazzi mulej li ma tħallinix b'xejn, grazzi ta' favur ekstra, grazzi mulej tal-li il-kontijiet tiegħi jiġu kollha mħallsa, djun ikkanċellat mulej Qaddis u barkit oħra mulej Qaddis li inti twijat ma daw kollha mulej li jonorawk, inkluż finanzjarment, f'isem Ġesu Kristu. Amen. Okay, tistgħu tibatu l-SMS tagħkom, tibatu il-Revolut tagħkom għal dawk li għandkom Revolut u għal dawk ukoll tixtiequ tidħlu fuq l-internet tistgħu tmorru fuq riveroflovemalta.org fuq il-website tafsu fuq il-buttuna donate u tagħmlu d-donation tagħkom. Waqt li intom qed tagħmlu hekk ukoll nixtieq ngħidilkom li l-erba' li għaddew jiena kont semmejtilkom pastor minn ġewwa Sweden, pastor u l-komunità tiegħu għandhom knisja tal-Gypsies, jgħidula ma nafx kemm intom tafu l-Gypsies. Imma minħabba di tal-COVID li ovvjament hija kulħadd daqa u kulħadd fis-sens ġifieri għadda b'xi mod jew ieħor missitu għax hemm anke ħafna minnhom ħafna nies missithom finanzjarment ovvjament, u dan il-pastor partikolari spiċċajt nkun naf bih jien, ovvjament Alla biss jaf kemm hawn min għandu wkoll bżonn fid-dinja, ma jien m'iniex is-Salvatur tad-dinja, Salvatur wieħed biss hemm fid-dinja, Ġesu Kristu, imma approachjawni jekk nistgħu ngħinuh u nirringrazzja lilkom speċjalment ta' dawk li intom battu donazzjoni li id-donazzjoni li aħna tlabna biex nibatuha kollha kemm hi lil dan il-pastor biex iħallas il-kirja tal-binja tagħhom, anke infatti biex iħallas ukoll xi pagamenti fuq id-dar tiegħu, ġifieri mhux tal-bank ta' ġifieri ta' kirjiet. Sewwak li kienet jammonta għal kollox ta' 2000 euro li nirringrazzja lil mulej għalikom u l-mulej jibirikkom 100% lura għax l-2000 inġabru u ħanibatu għamlu, għadnibatni għamlu, xalli għaraġuni għax għed nistenna u koll xie dettali oħra minn għandu ħalli nistgħu nibatu għamlu bil-bank transfer. Ok, imma nirringrazzjakom u koll. Nixxin ngħidilkom ukoll li nirringrazzja dawk kollha li tajtuni xi donation għal dawk il-80 familja fil-Pakistan. Issa l-Pakistan hemm miljuni ta' nies. Imma aħna hemm komunità, hemm ministeru li qed ngħinu ġewwa l-Pakistan
li dawn jevangelizzaw infatti viċin fejn kienu dik Abib xej ħejdu dik il-Pakistana famuża. Azja Abiba jew xi isimha famuża ħafna smajna ħafna biha. Infatti f'dal istess villaġġ qegħdin daw u għalli li minħabba ċirkostanzi u ir-radikalizmu militant li jeżisti hemmhekk tal-Iżlam daw 80 familja qed jiġu mċaħda milli jiġu mogħtija ikkel mill-awtoritajiet għax l-awtoritajiet huma Musulmani. That's the absolute truth and we know that this is nothing new. Smajna ħafna stejl bħal daw u ovvjament aħna qed ngħinuhom ftit kif nistgħu imma nirringrazzja lilkom li intom battu biex ngħinuhom. Jekk hawn xi ħadd li intom qed tisma' dan u tgħid passi jiena nixtieq nagħti donation għal din daw il-familji tal-Pakistan. U dik tiġi mwarba apparti għal dik il-ministeru partikolari. Għal darba oħra nerġa' nfakkarkom li aħna ovvjament għandna żewġ orfanotrofi ġewwa l-Uganda fuq mal-120 persuna bejn wieħed u ieħor li nedukawhom, inlibsuhom, nitemawhom u nieħdu ħsiebhom. Jiġri biex dan huwa ftit mill-ispejjeż apparti li hemm ħafna aktar spejjeż oħrajn, inħeġġixkom isaħwa jekk il-poplu tal-Mulej kollu ikun verament fidil fid-deċ ma' l-offerta tagħhom, jew nkella sejħula tistgħu tgħidula l-ewwel frott, bħalma tgħid l-iskrittura fid-dar tal-Mulej ma jkun hemmx nuqqas u d-dar tal-Mulej tkun bħal dak l-istazzjon fejn minnu joħorġu ħafna barkiet oħra biex immissu ħafna oħrajn. Ovvjament, jiddependi kemm huwa kbir il-Ministeru, jiddependi l-istess ukoll l-ammont ta' finanzi u spejjeż. Halleluja. Mela aħna lesti biex nirċivu l-kelma tal-Mulej, itolbu miegħi issa stess, kulħadd jitlob miegħi minn ġewwa d-djar tagħkom. Grazzi Mulej. Mużika eżis aħwa. Soft please. Lejla nemmen li ħafna minnkom ħad tkunu imberkin u il-Mulej ħajmiskom u ikompli jimlikom. Miss Qadis itlob miegħi. Miss Qadis, grazzi tal-kelma Qadis tiegħek. Mulej, grazzi li inti tkellem il-poplu tiegħek, tinkoraġġih Mulej u f'dan il-jum ta' Pentekoste. Għal darboħra Mulej terġa' ssawwab fuq il-poplu Malti u Awċi. Għal darboħra terġa' ssawwab fuq il-poplu tiegħek ta' li jissejħu bismek madwar Malta u Għawdex, daw kollha li tisegwu. Daw kollha Mulej madwar l-Ewropa, l-Italja, l-Ingilterra, daw kollha li tisegwu anke dan il-messaġġ minn ġewwa l-Pakistan, l-Indja, l-Amerika Mulej, Switzerland, Svizzera Mulej. Mulej Qadis, nitolbuk għal Pentekoste oħra biex il-pjan li inti kellek għal Knisja Bikrija jiġi mwettaq f'dan iż-żminijiet qabel ma tiġi inti Mulej f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Morru fil-ktib ta' Deuteronomju, anzi ħammorru fil-ktib ta' Esodu l-ewwel. Ktib ta' Esodu. Ktib ta' Esodu. Thank you, Jesus. Gloria lil Mulej. Il-Pentekoste, infatti aħna nsejħu Pentekostali. U ħanejt ċajta, però fija ħafna verità. L-ewwel denominazzjoni fil-Bibja hija Pentekostali. Għax kollha ġew magħmda bl-Ispirtu Santu, kollha tkellmu bil-lingwi, kollha marru jxandu il-kelma tal-Mulej, kollha mimxew bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, kollha raw il-fejqan, raw il-mirakli. Però nista' ngħid li mhux il-Kristjani kollha huma hekk illum il-ġurnata. Infatti, b'dispjaċir ngħid li il-maġġoranza tal-Kristjani li jiena naf, well-meaning, sawa, u mal-bot ħafna mill-livell ta' Kristjaneżmu li naraw f'Ġesu u fl-Apostli tiegħu. U naħseb ħafna minnkom b'umiltà u b'sinċerità tgħiduli absolutely, most assuredly, beyond any shadow of a doubt, for sure. Għax spiċċajna, ħanilkom aħwan, isimaw dal-statement sewwa. Kristjaneżmu mingħajr l-Ispiritu Santu huwa reliġjon mejta magħmula mill-bniedem oħra.
Kristjaneżmu mingħajr il-qawwa tal-Ispiritu Santu. Tiġix tgħidli aħna nemmnu fl-Ispiritu Santu xi nitolbu minn il-Missier u tal-Ibe u tal-Ispiritu Santu amen. Ma jfisser xejn. Tajjeb li għalmenu temmina, ma jfisser xejn. Il-Kristjaneżmu mhix teorija, il-Kristjaneżmu mhix filosofija, il-Kristjaneżmu hija esperjenza ħajja ma' Kristu ħaj permezz tal-Ispiritu Santu it-tielet, għalkemm iddejjaqni dik il-kelma tielet, it-tielet persuna ta' Trinità. Qed ngħidilkom iddejjaqni għax l-Ispiritu Santu kollu huwa l-ewwel. Ġenesi kapitlu 1 vers 1 kien l-ewwel. Mal-kelma u mal-Missir. Anyway, fimtuni sew xi ngħidilkom bija. Sewwa, imma il-Kristjaneżmu mingħajr l-Ispiritu Santu hija ġast reliġjon mejta oħra. U d-dinja m'għandi bżonn reliġjon. Inħobb ngħid jiena u skużawni jekk ħanirfislek il-kallu. Imma nħobb ngħid li kieku r-reliġjon hija r-risposta għal pajjiżna kieku Malta ġenna tal-art. Imma mhix ir-reliġjon li tbiddel il-persuna. Issa hawn livelli ta' reliġjon hawn reliġjon tal-karta pesta. Hawn reliġjon ta' x'jaħseb dak u x'taħseb dik. Hawn reliġjon għax jien nifhimha hekk. Hawn reliġjon għax din kif nara jien. Hawn reliġjon xtejt id-dinja. Sewwa, hawn ħafna tipi ta' reliġjon. Jekk jien irrid nara trasformazzjoni, mhux konformazzjoni, jiġifieri mhux ma nħallix il-ħsieb tal-bniedem, l-ideali tal-bniedem, l-opinjoni tal-bniedem jikkonformawni. Il-kelma konform li tissejjaħ li l-Bibja titkellem fuqha u tissemma f'Romani kapitlu 12 vers 2, konform, jiġifieri kon u form, bil-forma. Jiġifieri il-Bibja tgħidilna tħallix lid-dinja tpoġġik ġo l-forma tagħha. Imma ħalli l-mulej jagħtik il-forma tiegħu. U Alla meta bat l-Ispiritu Santu ried l-sema tinvadi l-art. Alla ried li l-sema tinvadi lilek. U jekk vera din mhux biss teorija jew xi ritwal li ngħidu kuljum bħal pappagall, sewwa jekk din vera, mela fik u fija irid nara l-Kristu. Naf li ħafna Kristjani well-meaning jgħidu li ma Ġesu walla jiena ġas bniedem. Dak fisser għax inti għadek ma femt xejn mill-Kristjaneżmu pur. Għadek ma femt xejn. Issa jiena naf li jiena għadni bniedem u naf li għadni f'ġisem u qiegħed f'passaġġ, qiegħed kontinwament ta' mixja ta' trasformazzjoni. Sewwa, imma fik irid nara inti titkellem b'mod, taġixxi mod, il-frott fil-ħajja tiegħek irid ikun jixbaħ il ta' Ġesu. U tal-apostli tiegħu, għax l-apostli jagħmluha ma' Ġesu. Issa l-apostli jagħmluha ma' Ġesu one on one fil-ġisem. Jiena u inti ngħixu f'Ġesu one on one fl-ispirtu. Halleluja. Praise the Lord. Avolja tal-Ispiritu Santu kollhom ġivu l-apostli bħalma nara fl-atti tal-apostli. Mela, fil-ktib ta' Deuteronomju, rajnija fuq il-festi tal-mulej, morru fil-ktib ta' Esodu kapitlu 19, l-ewwel Pentekoste. Il-kelma Pentekoste, bħalma diġettilkom tfisser 7 għal 7 darbiet, 7 tiem għal 7 darbiet, 7 ġimgħat għal 7 darbiet, hija l-ewwel festa wara il-Passover wara l-Għid, meta Ġesu miet ma' t-tielet jum il-xoxta, mbagħad għaddew 50 jum, mbagħad 50 jum, 10 tiem qabel skont il-kalendarju bibliku. Ġesu tala fis-sema
għax inkella l-Ispiritu Santu ma setax jiġi. Sewwa l-Ispiritu Ġesu kellu jitla' fis-sema biex il-missier jibgħat l-Ispiritu Santu ġi. U għalhekk issa l-ewwel festa wara l-ewwel date li l-mulej għandu mal-Knisja tiegħu mad-dinja hija l-Pentekoste. Fil-ktib ta' Eżodu kapitlu 19 tgħidlek fit-tielet xahar tal-ħruġ ta' Wlied Iżrael mill-art tal-Eġittu, hawnhekk fejn titkellem fil-Passover, dakinhar stess waslu fid-deżert ta' Sinai wara li refaw it-tinet minn Rafidim waslu fid-deżert ta' Sinai u waqfu it-tinet fid-deżert. Iżrael waqqaf it-tinet hemm biswit il-muntanja. Mosè tala' ħdejn Alla u l-mulej sejjaħlu mill-muntanja u qallu dan jgħid lil dar Ġakob u għarraf lill-Wlied Iżrael. Rajtu x'intom x'għamilt mal-Eġizzjani u kif lilkom ġarrejtkom fuq il-ġwienaħ tal-ajkli u ressaqtkom lejja. Issa jekk tisimgħu leħni u żommu l-patt tiegħi, intkom tkunu il-wirt tiegħi minn fost il-popli kollha għax l-art kollha tiegħi. Intom tkunu di ġiet imwettqa fit-Testament il-ġdid għalkemm diġà kienu jissejħu hekk fit-Testament il-qadim. Intom tkunu għalija saltna ta' qassisin. L-ewwel Pietru kapitlu 2 vers 9. Aħna llum saltna ta' qassisin. U ġens għaddis dan hu l-kliem li jgħid lil-Wlied Iżrael. Din hija l-ewwel Pentekoste. Issa, peress li ħafna minna, jekk ma nkunu studjajna u believe me or not, qatt ma tieqaf tistudja u qatt ma tieqaf titgħallem. Jekk ma tkun studjajt meta nisemmen xi ħadd il-Pentekoste, mal-ewwel jekk tkun midħla f'kultura Kristjana bħal Malta, jgħidulek dak huwa l-jum li niżlu l-ilsna tan-nar fuq l-Apostli u forsi ħafna laqqas realizzaw li kien hemm iktar minn 12 l-Apostlu, imma l-Bibja tgħidlek fil-kapitlu 1 vers 14 tgħidlek kien hemm Marija, ħut Ġesu Kristu u d-dixxipli li b'kollox kienu 120 ruħ. Sewwa, u l-Bibja tgħidha di, ġifieri mhux qed nivvinta jiena. U tgħidlek u jgħidulek iva nafa Pentekoste, jafuha bħala mument storiku. Però il-Pentekoste mhijiex storja biss, hija esperjenza. U intom li qed taraw dal-messaġġ lejla minn ġewwa djarkom. Il-mulej ma jridekx li inti tkun taf li Pentekoste hija storja fil-Bibja, imma l-mulej jrid li inti jkollok il-Pentekoste fid-dar tiegħek. Madwar uliedek intu żewġek martek, rabatek. Li inti tesperjenza l-Pentekoste fej l-Ispirtu tal-Alla jiġi fuqek. Meta l-Ispirtu tal-Alla jiġi fuqek, isimgħuni ħanilkom għan. Number 1, meta kienaw l-ewwel Pentekoste ġifieri b'mod funny in a way, but għalkemm hekk hu, Mosè kien l-ewwel Pentekostali. Infakkarkom il-kelma Pentekoste ġejja mill-kelma Xavat, sewwa il-festa tal-ġimgħat, the Feast of Weeks bl-Ingliż. Okay, qed tirrepreżenta 50 jum. Kienet il-festa wkoll li kienet tiġi ċelebrata kull sena u għadha nkallu tiċċelebraw għallum, ovvjament ma jiċċelebrawx bħalna il-festa tal-Ispiritu Santu, imma jiċċelebraw il-Pentekoste, jiċċelebraw din il-festa tal-ħsad of harvest, is the feast of harvest. Isimgħuni moħħkom hawn, ħanilkom żewġ affarijiet powerful. Qed naraw l-ewwel Pentekoste u qed naraw it-tieni Pentekoste. It-tieni Pentekoste Atti tal-Apostli kapitlu 2, morru hemmhekk malaj. U minn hawn ftit ieħor ħanaqraw x'inhi l-iskop tal-Pentekoste. What is the purpose of Pentecost? Meta wasal jum il-għajt il-50, kemm il-jum? 50 Pentekoste. Huma kienu l-koll fl-imkien f'post wieħed. Infatti fl-Amerika, dan il-weekend, ħafna mill-knejjes li ma fetħux, fetħu.
ħajftħu. Għaw Malta, għanna ħafna u għawnek ħanirfes ħafna kallijiet. Halleluja, pero tħabbix rasek, Jesus Christ will heal you from that too. Le aħna niqpaw id-dar. Ejja nagħlqu l-knejjes għax hawn il-COVID-19 u għax issa d-dem ta' Kristu ma jiswa xejn. Issa la ninfetħu mbagħad la jiftħu l-knejjes u mbagħad id-dem ta' Kristu jerġa' jżid potenti bħalissa ma jistax. Ejja nagħlqu l-knejjes ħa nipproteġġu u mbagħad imorru ngħidu lin-nies kemm hu qawwi d-dem ta' Ġesu Kristu. Naf, I've just made a bunch of religious people mad right now. But you're mad because of that reason, because you're religious. So what? Hallelujah. Gloria mulej. Għanna d-dem ta' Kristu, għanna l-Spiritu Santu, għanna l-kelma qaddisa d'Alla, għanna l-isem ta' glorius ta' Ġesu Kristu, imma l-COVID-19 huwa ħafna iktar b'saħħtu minnu da kollu. Għal xi wħud reliġjużi. Tibat li SMS għax m'għandix għalfejn nirrispondi, għax mhux nirrispondi lil ħadd. You either believe the word, I don't question the word, I believe it. Jiena fissat. Din biex nemmen, pija kollox ċuċati, pija kollox opinjoni tal-bniedem u pija kollox jaddi. Skont klim Ġesu Kristu da ma jaddiqat. Hallelujah. Let the true church arise. Amen. U mux, ħalli nkun fer, ħafna mux it-tort tal-Kristjani lanqas. ħafna wkoll it-tort, hemm ħafna tortijiet, naħseb hemm ħafna torti. Hemm torta tal-piżelli, hemm torta tal-imqarru, minn kollox, għaliex kemm għandna torti bħalissa. Insomma, ħjar ma niftaħx fuq it-torta għax inkella nispiċċa qabadkom ħafna ġew. Ħankompli fuq Pentekoste. Sombat il-ġimgħa dien ħankellem fuq it-torti. Halleluja, minn spies insomma. Ħankomplu ejja. Ma naf li hemm ċertu Kristjani li jixtiequ jinġabru, li jixtiequ jixxirku, imma iċ-ċirkustanzi li nemmen jien issa għandek dik ma naqbilx miegħi huma totalment inġusti. Għax jew talaq kollox. Jew ħadiftaħ ma niftaħ kollox. Imma we have many people who are friends with Rome. And they're afraid to offend Rome, but they are not afraid to offend God. Those who have the Spirit of God, He will interpret that for you. If not, then you're not meant to know it or understand it. All right. Hallelujah. Grazie Gesù. U meta wasal jum il-50 huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tariħ qawwi. U mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U darulhom ilsna qishom tan-nar li tqasmu u għadu fuq kull wieħed minnhom. Halleluja. Imtlew il-koll kollha kemm huma. Bl-Ispiritu Santu u l-koll bdew kollha kemm huma bdew jitkellmu bil-sna ġodda. Bil-sna oħra. Skont ma l-Ispiritu kien jagħtihom jitkellmu. Aħwa, I'm sorry to break the bad news to you. Most churches don't look nothing like this. Sorry to break the news. F'Ġerusalem kien hemm xi wlud nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Malli nstema dan il-ħoss inġabret kotra kbira l-koll imħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bil-sin tiegħu. Mibluwajn mistaġbin dew jgħidu dawn li qegħdin jitkellmu mhux il-koll Galilin. Mela kiefu kull wieħed minna qegħdin jisma'hom jitkellmu bil-sin art welidu. Partin, Medin, Elamin,
Nies mill-Mesopotamja, l-Ludija, l-Kappadoċija, minn Pontu, mill-Asja, mill-Friġja, mill-Panfilja, mill-Eġittu, mill-Inħawi tal-Libja madwar Ċireni, nies li ġew minn Ruma, kemm Lutu, kemm Prosaliti, oħrajn minn Kreta u Arab, aħna l-kol qegħdin nisimgħuhom ixandru bl-ilsna tagħna l-ġubiet Alla u l-kol mitlufa bil-għaġeb bdew jgħidu hekk li dan x'inhu? Jaqgħu imorru River of Love daw! Alleluja. Oħram dew jiddihku jgħidu, dawn brainwashed. Daw xorbu xi darba. Dak il-pastor qed iġennek. Dawn xorbu xi xarba mbit. Alleluja. Yes. Imbit tas-sema. Ma Pietru fl-imkien ma' 11 qamu qal il-Lut. Bleħenoli nies tal-Ludija intom il-koll li toqgħodu f'Ġerusalem kunu għafu li dan kunu għafu dan u jisimaw sew x'se ngħidilkom jien. Le dawn mhumiex fis-sakra kif qegħdin taħsbu intom. Isimgħuni ħanimilkom daqsxejn spunt. Moħħkom hawn. Mela dan meta irċevew l-Ispiritu Santu qalu xi ħaġa u bdew jitkellmu bil-isna, dak diġà kien sinjal, u bdew jaġixxu b'tali mod li ma derux normali. Għax min qed jitkellem fuqhom ma kienux la teologi, la kienu jistudjaw il-Bibja, daw kienu nies minn nazzjonijiet oħra u qed jaraw sinjal jiġri fuq daw in-nies, jitkellmu bil-isna ġodda jfaħru l-mulej, jitkellmu fuq l-ġubijiet Alla u jaġixxu b'ċertu mod. Nax x'jaralhom. X'qed jiġri? Ġifieri semgħu u raw xi ħaġa differenti. Halleluja. Imma dan mhux ħlief dak li ntqal permezz tal-Profeta Ġewell. Li jiġri fl-aħħar jiem jgħid il-mulej, jien insawwab mill-ispirtu tiegħi fuq kull bniedem u jħabbru wliedkom subien u bniet u żgħażagħ tagħkom jaraw dariet. Bniet, nisa, intom ukoll inklużi biex tħabbru. Għal dawk li qalulkom in-nisa ma jistax jitkellmu fil-Knisja, hija gidba faħxija, hija eġeha mill-infern u mhix il-verità. Tista' tħabbar iva, tista' tipprofetizza iva. Skont din il-kelma tal-mulej, skont l-Ispiritu Santu. Sekk ma jogħġbokx mur argumenta mal-Ispiritu Santu, forsi tikkonvinċih differenti. Iħabbru wliedkom subien u bniet u żgħażagħ tagħkom jaraw deriet u xjuħ tagħkom joħolmu ħolmiet u wkoll fuq l-qaddejja tiegħi irġiel biss. Le, ma jgħidlekx hekk. Ukoll fuq l-qaddejja tiegħi irġiel u anke nisa insawwa f'dak il-jiem mill-ispirtu tiegħi u dawn ukoll ħabbru anke n-nisa ħabbru. Ħanejdilkom aħwa, dawk kollha li intom tiftaħru li tgħidu li jiena nemmen fil-Bibja, jiena nemmen fil-bambin. Dawk kollha tiftaħru. Dan il-weekend morru li inkom għandkom l-Ispirtu Alla, morru x'għandru. Ma pastor, il-għajt li imma għadek ma qbad xej u mux ħaniprofa nejnek taqbad, jew taqbad jew ma taqbadx. Il-vapur, ħajba żejjir. Sewwa, u jien nagħmel ġubijiet fl-għoli ta' smewiet u sinjali jisfel fuq l-art. Dem u nar u tħaħen kbar. Ix-xemx inbidel fid-dlam u l-qamar fid-dem qabel ma jasal jum il-mulej, din hija fit-tieni miġġa tiegħu li ovvjament għal-waqt ġej jum kbir u glorjus. U jiġri li kull min isejjaħ isem il-mulej ikun salvat. Poplu ta' Izrael, isimgħu dan li se ngħidilkom Ġesu ta' Nazaret, u mbagħad beda jpritkalhom il-Vanġelu. Dan sa ftit ilu kienu kollha mbeżżajn magħluqin fil-kamra ta' ġewwa. Ma nafx kien hemm il-COVID-19 dak iż-żmien ukoll. Kollha magħluqin fil-kamra ta' ġewwa, imma kif ġie l-Ispiritu Santu kollox tbiddel. Hallelujah! Praise the Lord, amen. It's hot here. The fire is burning. Amen. Amen. U l-poplu ta' Izrael isimgħu dan li sejdilkom Ġesu ta' Nazaret kien bniedem li Alla ta'kom prova tiegħu permezz tal-mirakli u tal-ġubijiet u s-sinjal li jagħmel bih foskom kif intom stess tafu lil dan Ġesu. U beda jpritkalhom il-Vanġelu. Issa ħanaqralkom di jisimgħuni. Vers 37. Dan il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom.
Dan il-klim li semaw laqtilhom qalbhom. U qalu lil Pietru u l-apostoli l-oħra, l-aħwa, x'għandna nagħmlu aħna, ġifieri x'għandna aħna nagħmlu biex insalvaw. U Pietru weġibhom indmu, jekk tara dan il-live stream, Ġesu qed jgħidlek tindem. U xi titagħmel iktar? Trid titammet. Ġifieri tittemmen il-Vanġelu, tittemmen f'Ġesu Kristu, tiddur bħajtek kollha lejn Kristu Ġesu, tiġħad lilek innifsek għax il-mamudija dik tfisser li inti tmut mal-mulej. U titammet. Sewwa? U tammet. U kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom. U intom tirċievu d-don tal-Ispiritu Santu. By the way, għana jidkom biċċanju sabiħa. Alla hekk ħab lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini. Imma Alla hekk ħab il-Knisja li tal l-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu mhux għad-dinja, l-Ispiritu Santu għall-Knisja. Jekk inti għadek m'intix imwieled minn ġdid, l-Ispiritu Santu mhux għalik. Għax jkun jiġi ġo fik, jifqak. Okej, Ġesu, ma tistax tagħmel imbit ġdid, smajta daw kienu fis-sakra b'dak l-imbit ġdid. Ġo damiġġana antika. L-ewwel biddel id-damiġġana. Għamela ġdida. Born again. Twilet minn ġdid, ġifieri. Mbagħad titfhem bit ġdid fih. Il-lejla jħawgħom minnkom jistgħu jkomplu tista' tagħmel id-damiġġana ġdida u nitfawlek imbit ġdid ukoll. Halleluja, kollox all in one packet. Amen. Halleluja. Amen. U għara xejt l-Apostlu bil-Ispiritu Santu. Għax il-weda edha għalikom. U għalu li jitkom u għal daw kolla li huma fil-bot, daw kolla li l-mulej Alla tagħhom tagħna sejħilhom. Jekk inta tisma' dan il-messaġġ il-lejla, il-mulej tisejjaħlek. Daw kolla li tisma' dan il-messaġġ, il-mulej qiegħed isejjaħlek. Jimlik bil-Ispiritu Santu mhux Gordon Ġomanxe, l-ebda apostlu, l-ebda disċipju, l-ebda isqof, l-ebda papa. Issa Alla jista' juża għaddejja ovvjament, imma l-Ispiritu Santu jiġi mill-mulej. Il-mulej jisawwab fuqek l-Ispiritu Santu, imma inti titxenna għalih u titissir damiġġana ġdida. Halleluja. Grazzi Ġesu. X'inhi l-iskop għal Pentekoste? Għaw bżon Pentekoste ġdida f'Malta. Għanna bżon Pentekoste f'dan il-pajjiż. Għanna bżon Pentekoste f'ħafna binjiet jissejħu knejjes imma huma biss mużewijiet tal-antitajiet ta' kull denominazzjoni, da ma mhux taħsbux id-denominazzjoni waħda biss, hemm ħafna. Ħafna għandhom amara antika u ħafna għandhom amara moderna, imma xorta kumo ħafna minnhom saru mużewijiet tal-antikitajiet, jew kellha mużewijiet tal-amara. Għaliex, għax mingħajr l-Ispiritu Santu kull m'għandek int reliġjon magħmula mill-bniedem. Ħanerġa' niftaħar fil-mulej. Jekk River of Love fetħet 50 darba, 40 darba kellna nies inħelsu. Jekk fetħet 50 darba, 40 darba jew iktar kellna nies ifiqu. U jekk fetħet 50 darba u jkun hemm xi ġdid, nies salvaw kull darba. River of Love huwa poplu, għax aħna mhux il-binja ovvjament, huwa l-poplu, huwa poplu pentekostali, karizmatiku, apostoliku, profetiku, bibliku. U jekk inti tkun taf x'tip ta' Kristjan inti, titqabbel lilek innifsek ma' Kristu u mal-ewwel Knisja. U jekk ma tixbaħ xejn l-ebda waħda minnhom, you're in the wrong path. You're just having a nice walk by yourself. Amen? Halleluja. X'inhuwa l-iskop ta' Pentekoste? Isimgħuha, ħammorru fi ktib ta' Ġwanni 4, malajr, morru hemm, malajr. Ġwanni kapitlu 4. Ovvjament Pentekoste hija meta l-Ispiritu Santu invada id-dinja. L-Ispiritu Santu lest jinvadi lilek il-lejla. Jekk inta tisma' dan il-messaġġ, int fejn int? Ġo qalbek għajdi talba warajja. L-Spiritu Santu għajdilu issa stess. Fejn int fejn int? L-Spiritu Santu invadili qalbi.
invadili ħajti. Pentekoste hija meta s-sema invadiet l-art. L-ewwel Pentekoste ġifieri meta inti naraw l-ewwel darba li Mosè tala fuq il-muntanja, x'ġab moħħkom kien l-ewwel darba li ġeb l-ewwel patt. Meta ġien it-tieni l-Ispiritu Santu, ġiet it-tieni Pentekoste, meta ġab it-tieni patt. L-ewwel kienet ġab il-liġi tal-Alla fuq it-twavel. It-tieni waħda huwa meta ġab il-patt tal-Alla u poġġja fil-qlub. L-ewwel patt, l-ewwel Pentekoste hija ġiet kienet il-liġi għal bniedem naturali. It-tieni Pentekoste hija meta Alla ġab il-ħajja tal-Ispiritu Santu biex jagħmel minnek persuna sopra naturali. Halleluja. Gloria al Mulej. Thank you, Jesus. Ġwanni 4:34. Għalilhom Ġesu l-ikel tiegħi u li nagħmel rida ta' min batni u li nwassal fit-tmiem l-opra tiegħu. Intom ma tgħidux li baqa' 4 xhur oħra għal ħsat, dan huwa il-ħaruf tal-għajt qed jitkellem. L-ewwel Korintin kapitlu 5 vers 7. Ġesu l-ħaruf l-għajtana. Intom ma tgħidux li baqa' 4 xhur oħra għal ħsat, imma raw x'ngħidilkom jien, erfgħu għajnejkom u ħarsu ftit kif l-għaliq bjadu għal ħsat. Ġesu kienet jippreparahom għal Pentekoste, għal ħsat, għal first fruits. Sa Ġesu l-Bibja tgħidlek li huwa l-ewwel frott. Imbagħad tgħidlek fil-Ktieb ta' Lut li aħna wkoll l-ewwel frott. Issa l-Iskrittura tgħidlek ovvjament l-Apostli u dawk l-ewwel 12 sewwa u dawk il-120 dawk kienu l-ewwel frott tal-ewwel frott. L-ewwel frott. Ġesu qed jgħid li s-sema qed tistenna il-ħsat. Infatti fil-Ktieb ta' Ġagbu, ħanarikom fil-Ktieb ta' James chapter 3, marru hemm malaj, James chapter 5, I'm sorry. James 5. Ġagbu. Ġagbu 5 tgħidlek. Alleluja. Ħuti stabru vers 7. Sama jasal il-mulej. Ara l-bidwi joqgħod b'sabar kbir jistenna l-frott ta' żiż tal-art. Imma kemm ħajdu ma jiġi l-mulej? Għal daw kollha li intom resqaqtu l-mulej il-lejla, għal daw kollha intom resqaqtu l-mulej din il-ġimgħa, għal daw kollha li resqaqtu l-mulej da xahar, għal daw kollha li resqaqtu l-mulej din is-sena, kienet jistenna lilek. U l-mulej jgħidlek inti l-frott prezzjuż tiegħu. Kieku ġie qabel. Il-bidwi joqgħod b'sabar kbir jistenna l-frott l-għażiż tal-art. Sama jieħu x-xita bikrija u mħawra. Stabru intom il-kol qawwa qalbkom għax il-miġġa tal-mulej hija fil-qrib. Illum ħanejdilkom xi ħaġa propheticament that makes me very excited. Issa narawha qiegħda fil-ktieb ta' Ħosea kapitlu 6 issa narawha. Fil-ktieb ta' Efesin, kapitlu 2 hemm bżonn tarawha sa vers 14 u 15. Il-Bibja titkellem kif fit-Testament il-Qadim fid-dinja illum il-ġurnata jeżistu żewġ gruppi ta' nies. Għandek il-Lut u għandek il-Ġentili.
dawk li xi kultant jgħidulhom il-Rumani jew xi kultant jgħidulhom il-Pagani. Rumani mhux għax inti toqgħod Ruma ta', imma xi kultant jirreferi. Sewwa? Il-Pagani ġi daw kollha li mhumiex parti mill-poplu Iżrael. U Alla minn dejjem kienu ħobb iż-żewġ popli. Fi ktieb ta' Levitiku, mhux ħammur hemmhekk fil-każ morru waqrawhom id-dar weħidkom. Interessanti. F'Levitiku kapitlu 20, kapitlu 23, kapitlu 16, tistgħu taqrawhom passaġġi fejn Alla kien jgħidilhom, ma nafx jekk forsi dawk intom li rajtu l-Bibja, kien jgħidilhom iġibu wave offering. Li kienet il-qamħa, il-ħsad. U mbagħad wara kien jgħidilhom iġibu ħobża. L-ewwel il-qamħa biss, mbagħad kien jgħidilhom iġibu l-ħobża u kien iġibu żewġ ħobżiet. Bread offering. L-ewwel kienet tkun mingħajr il-ħmira, u mbagħad iġibu l-ħobża bil-ħmira. U tnejn iż-żewġ ħobżiet isiru ħobża waħda. L-Iskrittura tgħid li Alla għandu żewġ xhieda fuq id-dinja wkoll. Għandu x-xhieda ta' dawk li huma fi Kristu u għandu x-xhieda il-lut, għalkemm għadhom ma rfgħux il-Kristu, il-patt. Għandek ix-xhieda ta' dawk li wkoll kienu l-lut u għarfu l-Messija, u għandek ix-xhieda dawk li kienu ġentili bħalna u għarfu l-Messija. L-Bibja tgħidlek it-tnejn issa jsiru ħobża waħda. It-tnejn huma jsiru ħobża waħda. Dan kollu għaliex qiegħed ngħidu. Għax Alla jaħdem ħafna drabi, number one, pereżempju, il-numru 3 nafu li huwa popolari ħafna fil-Bibja, il-numru 3. Infatti, the third day is coming. Actually, I believe that we are already in the third day. We've just begun the third day. Għal min jikkalkula, mhux għax ma tagħmilx differenza fl-aħħar mill-aħħar. Aħna nafu li il-jum u s-sija ħadd ma jafu, imma l-istaġun nistgħu nafuh. Aħna qegħdin fi staġun tal-Miġġi tal-Mulej. It-tielet ġurnata bdiet aħwa. It-tielet ġurnata bdiet madwar is-sena. This is the third day. Issa hawn min jaħseb 2019, 2018, imma ma jimpurtax. Jiddependi meta twilet eżattament Ġesu. U dem min fejn inġiba. Għax il-Bibja tgħidlek li wara jumej jiena nerġa' nqajjem il-poplu tiegħi. Fi-ktieb ta' Ħosejja. U l-Iskrittura tgħidlek sew f'Pietru u sew fis-Salmi tgħidlek li jum wieħed il-mulej għalma huwa bħal 1000 sena. X'inhu huwa l-iskop ta' Pentekoste? Għal dawk li intom qed tikbu daw l-affarijiet. L-iskop ta' Pentekoste. Xi ħaġa wkoll li tmur ma' dak li qedtilkom, Ġesu jgħid fi ktieb ta' Ġwanni kapitlu 16 waqt li jitkellem mal-Lut. Ftakar fi ktieb ta' Mattew kapitlu 10, Ġesu jgħid jiena ġejt għal dar Iżrael. Ma ġejtx għad-dossja, l-ewwel hekk jgħid jiena l-ewwel ġejt għad-dar ta' Iżrael. Mbagħad lid-disċipli tiegħu jgħidulhom, issa morru mad-dinja kollha, morru mal-nazzjonijiet issa. Mela jiena l-ewwel ħsieb l-ewwel patt. U intom ħadd ħsieb it-tieni patt. Jiena u inti għandna bżonn neħdu ħsieb iż-żewġ patti. L-ewwel il-ludi u l-ġentili. Però Ġesu jgħid f'dak il-Ġwanni kapitlu 10 vers 16 li jiena għandi ngħaġ oħrajn li mhumiex parti minn dan il-maqjel. Sa aħna bil-Malti maqjel fisser meta xi ħadd letteralment iħallilek maqjel warajha. U nista' ngħid li bħala passer jiena doqt il-maqjel għax xi kultant il-Kristjani jafu jagħmlu maqjel lussu. Lemma li jaqgħu maqjel ma jfissirx maqjel bil-fors, ma jfisser sheepfold. U l-mulej jgħid jiena ġejt l-ewwel għan-naċ ta' Iżrael. Imma hu jgħidilhom ukoll imma għandi naċ oħra li mhumiex parti minn din il-ħobża. Issa moħħkom hawnhekk intom kattolċi. Xi ftit jimilu kont qed nitkellem fuq il-Facebook, ma tantx inħobb nagħmel konverzazzjoni twal fuq il-Facebook. Number one joħodla ħafna ħin u I don't like it. Għax
biex tikkomunika ma tantx tikkomunika tajjeb. L-aħjar jiena nħobb il-prinċipju ta' x'qiegħed Ġesu iffaċċja face to face. Imma kien hemm kattolku well-meaning taw jekk qed jarani l-mulej miegħek nħobbok anke l-mulej ħobbok. U nemmel iħobb il-mulej. Imma kwota li Ġwanni 10 li bħal speċi l-ewwel maqjel huwa Knisja Kattolika. U dak li mhumiex fi Knisja Kattolika dak it-tieni maqjel. Taf x'qed ngħidlek? Qed tagħmel maqjel. Min dottrina biblika. Kull rispett. Knisja Kattolika ma tissemma imkien fil-Bibja. U min jimxi wara Ġesu Kristu b'kull rispett. Ma jisaħx Kattolku, jissejħ Kristjan. Issa, jiena mhux qed ngħidlek jekk inti għandek il-mulej ma ssalvax għax salvazzjoni qed fil-Kristu, mhix qiegħda f'reliġjoni jew denominazzjoni. Imma jekk tkun integru mal-kelma talla, kulħadd min jaf jaqra m'għandek bżonn Bible College, m'għandek bżonn teoloġija, naqa' common sense. Ġesu qed jitkellem mal-lut hemmhekk. Sewwa, żgur ma kellux il-reliġjon ta' Ruma f'moħħu dak il-ħin żgur. Sewwa, imma mulej għandu naċ minn Izrael, għax inti tinsewx. Dawk li intkom tgħidu għax Izrael il-lut salvu bil-Ġesu, tibqax tgħidha dik hija gidba mix-xitan. Ġesu ħadd ma salvu, Ġesu sallab għax ħabbek. Ġesu stess qala dik. Għalli li ħadd ma jħoddi li ħajti jiena mmidda u jien stess inqajjimha. U jekk niġu f'da kien hemm Lut, kien hemm Romani u jiena wint ukoll sellabni il-Ġesu. Jekk inti xi darba dnibt, mela int ħati. Daqs dawk il-Lut li daħku bih u żofjettaw bih bes qulu f'wiċċu. Għax Ġesu miet għal dnubitna. Imma tnejdan għal-raġuni biex infakkarkom li l-ewwel nies li mxew wara Kristu kienu Lut. Ma kienux Roman Catholics, u laqqas kienu Maltin jew Amerikani, kienu Lut. Sewwa u l-Bibja hija miktuba mill-Lut. Anyway, just konċetti, għax dawn ma konċetti, believe it or not, forsi aħna jkunu f'moħħna ma tajjeb li nkissruhom għax ma jkunux retti, ma jkunux integri qudiem il-mulej. Sewwa, x'inhu l-iskop ta' Pentekoste? Dan huwa l-iskop. Number 1. Meta inti Alla jibgħat l-Ispiritu Santu fuqek, il-lejla int fejn int? Tista' tkun fil-kamra tal-banju, tista' tkun fis-salot, tista' tkun fil-kamra tas-sodda. Ħanejdukom aħwa xi ħaġa interessanti. Jiena nħobb nagħmel sorbju u għal dawk li intom ġieli ġejtu s-Service River of Love, aħna hawnhekk ngħidu nwersqu, praise God, nċabċbu nkantaw, halleluja. Però Alla apparti li narawha fil-Bibja dik jiġifieri faħru l-mulej, għajtu, praise God, kantaw il-mulej, ċawċpu l-mulej, da kollu fil-skrittura qiegħda. Ma apparti minn hekk, believe it or not, fl-għada tal-apostli kollha kienu bil-qiegħda. Kellu Bibja tgħid, kienu kollha bil-qiegħda. Kienu qed jitolbu, imma kollha bil-qiegħda, ma kinux qed jiġru, ma kinux qed jisfnu, ma kinux qed iwersqu, ma kinux qed iċabċbu, kienu bil-qiegħda. Jiġifieri qed ngħidilkom jien mhux il-posture ta' ġismek li tagħmel differenza qudiem Alla, il-posture ta' qalbek. Amen. Okay, issa jekk meta nċabċbu ċabċab, meta ngħidu għajjad, meta nkantaw kanta. Tibżax meta jkanta kulħadd ħadd ma jisimek jekk intix offline jew online. Hallelujah. Mela. Okay. X'inhu l-iskop? Number 1. L-iskop tal-Ispiritu Santu hija miegħu biex jissantifikak, to make you holy, Holy Spirit. L-iskop għaliex il-mulej jibgħat l-Ispiritu Santu huwa biex lilek jikkonsagrak. Jikkonsagrak. Biex inti verament tkun maqtuħ għal Alla. Praise and worship him, you can come. 2. L-Ispiritu Santu jiġi fuqek biex inti tmur iktar deep mal-mulej. Tmur iktar deep mal-mulej. Għadaw kollu taraw dan il-program il-lejla, dan il-live streaming, dan il-messaġġ, ħansaqsik mistoqsija. Tixtieq tmur deep iktar mal-mulej? I want to go deeper. I want to go higher. Take me deeper. I want to go farther in your presence, Lord. I love that song. Hallelujah.
I want to go deeper. And you can only go deeper with the Holy Spirit. Grazzi Ġesu. Meta l-Ispiritu Santu jiġi fuqek, Alla jżid fuq ħajtek favur. Dak li kien xi darba impossibbli f'ħajtek isir possibbli għax issa għandek il-qawwa sopra naturali fuqek. Eżis aħwa, ħadd minnkom ma tridu tintaqgħu ma' Gordon John Manche mingħajr l-Ispiritu Santu. I will not want to lay hands on you and pray. Għalix? Għax huwa l-Ispiritu Santu li jnejx ħajja fi Kristu. L-Ispiritu Santu li jmexxini viċin biex nersaq lejn Kristu. Issa meta ngħidu nersqu noqogħdu attenti minn dik il-frażi, mhux għax ħażina, x'inkella nibdew naħsbu li dejjem qisnu għadna ma lħaqniex, għax fil-verżanz kalma tiġi marfija. Sewwa, imma l-Ispiritu Santu huwa dak li joħodni deeper iktar fil-font mal-mulej. Sewwa, għalhekk inti għandek dik il-ħajja ta' konsagrazzjoni kuljum tikber, kuljum timmatura. Issir iktar tixbaħ lil Ġesu. U ħanejdilkom kelma ta' mħabba, kelma ta' twissija u kelma li mhux ħanibbaġġja fuqha f'xejn u fl-ebda area. Jien u int jekk inti ta' Kristu irridu nixbħu lil Kristu f'kollox dejjem u f'kull area. Issa, jekk tiżloq, tibqax imżellaq. Jekk tiżisti dik il-kelma. Imma fl-aħħar mill-aħħar ma rridx nikkonforma mad-dinja. Ma rridx niġi aċċettat bid-dinja biex imbagħad niġi rreġettat minn Alla. Amen. Baxx il-mużika. Hallelujah. Thank you Lord. Ħankomplu. Ftit minuti oħra baqanna u ħanitolbu flimkien. L-Ispiritu Santu isimgħuni aħwa. Jekk inti tgħid li int Kristjan, jew inti tgħid pastor jiena llum nixtieq nirċievi l-Ispiritu Santu, ħadd irċievi qawwa, ħadd titkellem bil-sna ġodda, tirċievi bil-fidi, mhux bil-feeling, bil-fidi. Imma isimgħuni, jekk inti għandek l-Ispiritu Santu, aħdem għall-laqda bejħutek. Għax l-Ispiritu Santu huwa dak li għamilna one. It's the Holy Spirit that makes me one. It's the Holy Spirit that makes us one. Huwa l-Ispiritu Santu li tagħmilni wieħed. Għalhekk għodu attenti intom Kristjani tal-ima xirka, tal-ima knisja, tal-ima komunità, whatever int. Sewwa, jekk inti ta' Kristu, jiena u inti aħwa. Issa qabli ħajkun hemm, probably ħajkun hemm affarijiet li ma narawx għajn bajn. Imma make sure li dejjem nibqgħu nikbru nimmaturaw biex nibqgħu naraw l-affarijiet kif jarahom għal Ġesu, mhux kif narahom jiena u int. Kif jarahom Ġesu. Sewwa, ejja nagħmlu hekk, ejja nimxu kif irid il-mulej. Ejja nixbħu lilu fil-fema tagħna, kif naraw l-affarijiet, kif nitkellmu. Mela l-Ispiritu Santu jagħmilna ħaġa waħda. Bħalma l-Ispiritu Santu ġi u għamel il-lut u l-ġentili ħaġa waħda fi Kristu, u l-Ispiritu Santu eżis kattolċi. Naf li xuħut minnkom ma taġbabkom ġdin, sewwa u anka evangeliċi da, u anka ortodossi u protestanti. Maħniex ħansiru ħaġa waħda taħt il-Papa, neħħija mill-pedamenti ta' moħħok. Never in all of eternity. Not now only. Imma one in Christ, yes. Għalhekk Ġesu qal biex il-kol ikunu taħt raj wieħed. Li mur raj? Mur aqraħħa fil-kontest, kapitlu 7, kapitlu 10, ir-raj qed jitkellem għalih innifsu. Mela r-raj il-Papa jew l-isqof jew il-Pastor. Kieku jiena noħod għalija barra mill-kuntest ngħidilkom isma' Maltin, intom tidu kollha taħti jien ir-raj. Mhux ovvja. Qed nkun qed nikdeb, qed nkun qed ngħid il-ħmerijiet u forsi jkun hemm xi barbtek kien jamnuni, imma pija min jiċċekkja l-Bibja u jaqraħħa jaf li mhux hekk tifisser.
tfisser Ġesu Kristu huwa r-rajjed tajjeb huwa dak li nuka wieħed li jmitt ħajtu għannaċ. Mela l-Papa jew. Il-Papa għandu bżonn ħafna dal bħalissa għax qed jagħmel ruxmata torti. Sewwa? Halleluja. X'inhu mal-iktar l-Ispiritu Santu? Meta jiġi l-Ispiritu Santu x'jagħmel? U hawnhekk intom Kristjani moħħkom hawn isimgħu sew. Jekk vera għandek l-Ispiritu Santu, ħanwedek mhux ħajħallik bħal hekk magħluq. Issa, laqqas m'għandek palla fil-vojt, ġifieri. Imma jekk inti vera bl-Ispiritu Santu mimli, issa x'għandar. Għajt fuq Ġesu. Kellem in-nies fuq Ġesu. Imma pastor, jgħodu jajruni. Welcome to the club, qalbi. Praise God, manġu Malta. Yeah, if you are looking for a popularity contest, ikkuntattja Miss Malta. If you are... Mela Kristjaneżmu u l-Ispiritu Santu. Amen. Halleluja. Jon kella Malta X Factor. U l-moment li semmi Ġesu Kristu jkeċċuk il-barra, tħabbil ġazi. Imma tkun onura għalik, bħal mamlu l-Matthew. Ara kif issa dar madwar id-dinja ismu. Gloria al-mule Alex Factor. Hallelujah. Sometimes God pays the bills for you and sometimes he makes the devil pay the bills for you. Aj ma hej, ups, pastor tarfas ħafna kallieti jaqaf. Alright. Hallelujah, praise God. Amen. Essa saħwa, x'jagħmel l-Ispiritu Santu? Mela għaliex bagħtu l-Ispiritu Santu l-mulej? Biex aħna jkollna titlu pentekostali fuq il-bener? Le, biex aħna nirbħu din id-dinja. Biex aħna id-dinja duq is-sema. Id-dinja duq il-ġenna. U meta aħna naraw nies jinħelsu mid-demonju, meta naraw omja jaraw, torox jisimgħu, morda ifiqu, nies id-drogati jinħelsu, nies li għandhom saħtiet jew mamuliet jiġu liberati, taf x'qed iduqu parti mis-sema tinvadi l-art. Halleluja. Gloria, halleluja. Issa ħanaqralkom l-aħħar skrittur isimgħuha. Hosea kapitlu 6. Thank you Jesus. U għal dawk qed tgħid li pastor kemm ħaddhom tgħid l-Ispiritu Santu jgħinek ikollok iktar paċenzja. Hallelujah. Thank you Jesus. Hosea kapitlu 6 semawwa. Imxi, jgħid il-mulej vers 1. Ħanerġgħu lura għand il-mulej. Għax huwa tertaqna imma se jdewwina. U sawwat imma se jinfaxxalna l-ġrieħi. Wara jumej jerġa' jagħtina l-ħajja. Smajtu għadi? Din hija kelma profetika ta' mhux vera ġifier ma risawwathom mitihom xi daqtej. Sewwa. Imbagħad fit-tielet jum jerġa' jqajjimna sabiex qudiemu nimxu u narfu lil-mulej. Aħna qed nistennew waħwa. Għaliex il-mulej batenna l-Ispiritu Santu? Biex il-Kristjani jissejħu pentekostali jew le, irrelevanti għax dak huwa titlu biss. Imma li verament ikunu mimlija bl-Ispiritu Santu ma jkollhomx qatra biża la mid-demonju, la mill-COVID-19 u laqqas 20 u 21. L-ebda waħda minnhom imma jimxu fil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Jimxu fil-qawwa ta' Kristu. Għax l-Ispiritu Santu għalhekk allabatu. Għalhekk allabatu biex jirbaħ il-ħsad, biex ħafna jirsqu lej Kristu. U bħalissa il-mulej qed isejjaħ ħafna u ħafna tirsqu lej Kristu. U l-mulej jimlik bil-qawwa, il-mulej jagħtik lingwa ġdida. Xi ħaġa interessanti li meta kien hemm ġudizzju fit-Testament il-Qadim u l-mulej ħarbtilhom il-lingwi, f'post minnhom tgħidlek li kien hemm madwar 120 nies. Illum fl-Iskrittura
tgħidlek li kienu madwar 120 ruħ fil-ġurnata ta' Pentekoste u l-koll kemm huma tkellmu l-istess lingwa. Illum il-mulej għamilna l-istess persuni, l-istess fi Kristu, għamilna ħaġa waħda fih u tana l-istess lingwa. Blessed be the name of Jesus. Aħna l-lum nissejħu il-poplu tal-Ispiritu Santu. Il-kelma Kristu, dak tfisser da, Kristjan, raġel, mara, midluka, l-Ispiritu Santu, dak tfisser da Kristjan. Kristjan mhux għax jiġi river of love, Kristjan tfisser li inti midluk mimli bil-Ispiritu Santu. Jekk jgħidulek int Kristjan ngħidulhom le jiena il-raġel tal-Ispiritu Santu, jew jiena mara tal-Ispiritu Santu. X'jiġifieri hi? Kristjan. Dik tfisser? Kristjan. Aħna ngħixu fi żmien tal-Ispiritu Santu. U għad namlu dan waqt li nippreparaw għat-tieni miġja u l-aħħar miġja ta' Ġesu Kristu. U l-mulej il-lejla tistiednek biex inti tesperjenza l-qawwa tal-Ispiritu Santu fid-dar tiegħek. Tħalli xejn telfek. Tinqabax titfixkilx mal-ħmerijiet u maċ-ċuċati. Toqgħodx tgħix għax ħadd talik fuq dik u ħadd talik fuq dak. Infakrek f'messaġġ li pridkajt riċenti u anke ħareġ fuq it-televiżjoni. Infakrek li inti mejjed. Jiena u inti mejtin. Jiena u inti mejta fi Kristu jekk li tammitt iktar u iktar supposta tifhimha di. Għax jiena u inti daqshekk l-opinjoni tiegħi x'naħseb jien x'jidher li jien. Bye bye. U believe it or not, jekk jiena u inti ma mmutux, ma nistawx nesperjenzaw il-qawwa tal-qawmin. U l-Ispiritu Santu ġi fuq nies li mietu. Mhux fiżikament, mietu għalihom infushom. Jekk inti llejla tixtieq tesperjenza l-Ispiritu Santu fil-ħajja tiegħek, halleluja, ejja nbaxxu rasna u nitolbu. Aħseb fuq dan il-kliem il-mulej waslilna l-lejla. Grazzi mulej. Ejja nkunu mhux denominazzjoni pentekostali, għax tispiċċa ssir denominazzjoni u terġa' ssir mużew ieħor ta' antikitajiet differenti. Imma ssir verament dik il-persuna mimlija bl-Ispirtu Qaddis Talla biex tkun xhieda ħajja. U meta l-Ispiritu Santu jiġi fuqek il-lejla istenna li ħad titkellem b'lingwi ġodda. Il-istenna li ħad titkellem b'lingwi ġodda. Il-mulejja tik lingwa ġdida, lingwa tal-Ispirtu, lingwa tas-sema. Għalhekk jiena nemmen il-ġenna tibda minn hawn. Meta tirċievi l-Kristu u mbagħad timtela bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Jekk inti l-lejla tara dal-messaġġ u għall-ewwel darba tixtieq tindem, iddur lej Kristu b'qalbek kollha verament, tinħeles minn dak kollu l-għadu ġab f'ħajtek, prova jkissillek ħajtek. Illum il-mulej ħobbok u tant iħobbok li sejjaħlek qed tisma' dal-messaġġ. Dnubietek jaħfirhomlok bla dubju u jagħtik bidu ġdid. Jagħmlek dammiġġana ġdida u jemlik bi-spirtu u mbiġ ġdid. Ejdi talba warajja minn qalbek issa stess. Praise God. Tuni dil-kamera ħa. Thank you Jesus. Ejdi talba warajja. Mr. Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu li inti tajtu lid-dinja bħala l-ewwel frott. Tajtu lid-dinja biex ikun dak li jġib il-ħsat ta' din id-dinja lilek missir. Mulej, illum jiena parti minn dak il-ħsat. Illum jiena parti minn dak il-ħsat li Ġesu qal lest biex jiġi maħsud, mdaħħal fid-dar tal-missier. Abba missier, aħfil id-nubieti. Aħsilni bid-dem prezzjuż ta' Ġesu. Ejja f'qalbi mulej. Illum niddikjara minn fommi u minn qalbi ngħid Ġesu huwa l-mulej. Ġesu huwa s-sit u s-salvatur tiegħi. Jiena nemmen li Ġesu huwa tas-sew li ben Talla l-ħaj. U hu biss miet għalija fuq is-salib, u biss reġa' xoxta, u biss jista' jaħfilli d-nubieti u jagħtini bidu ġdid
u ħajja ġdida. Ġessu, ejja f'qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti u salvani. Grazzi li tismani mulej. Illum nemmen li inti salvajtni u tajtni ħajja ġdida. U nirringrazzjak minn qalbi lilek missier fissem Ġesu Kristu permess tal-Ispiritu Qaddis tiegħek. Amen. Min hawn ftit ieħor sekondi oħra. Iridek timmedita fuq dak li għadek kif tlabt, kif għadek kif li qed tilmu lej. Jekk inti din intalbetta minn qalbek, illum inti ta' Ġesu, Dis-sekonda għadek kif sirt ta' Ġesu. Jekk inti għadek talba minn qalbek, dal-moment inti għadek kif għamil transfer kbir, għadek kif light transfer. Mis-saltna ta' dlamijiet, għas-saltna ta' dawl. Kolossin 13. Għadek kif twelit mill-ġdid. Jekk dan għad verament għamiltu, ibda ringrazzjah minn qalbek issa stess. Irringrazzja l-mulej minn qalbek issa stess, irringrazzjah. Alla għajnek irringrazzja l-mulej lu grazzi li jina mwilda mill-ġdid. Jina mwilat mill-ġdid, jina salvat. Irringrazzjah. Ftit sekondi oħra, u ħani tolbu fl-imkien. Jekk inti tixtieq li jimlik l-Ispiritu Santu, l-mulej jimlik l-Ispiritu Santu. Il-Bibja titkellem, Ġesu jgħidlek li meta l-Ispiritu Santu jiġi fuqkom u jlibbiskom b'qawwa biex tkunu xhieda tiegħi. Il-kelma xhieda tfisser li inti tkun kapaċi tipproduċi evidenza li dak li qed tgħid huwa vera. Fid-dinja jiddispjaċini ngħidlek għaw ħafna knejjes jgħidu ħafna omeliji ma m'għandhom xejn xiexed. Ix-xhieda hija nies jinħelsu, nies morda jfiqu, nies maħkuma jiġu illiberati. Dik hija x-xhieda tal-Ispiritu Santu. Dak huwa x-xogħol tal-Ispiritu Santu. Mbagħad għejx mal-mulej kuljum biex inti Kristu jidher fik. U inti tkompli tiċċekken u Kristu jikber fik. Jekk inti qed tara dal-programm, qed tara dal-messaġġ illejla, għejdi talba warajja issa stess biex jimlik il-mulej bil-Ispiritu Qaddis tiegħu. Once li tgħidha dit-talba bil-fidi, l-Iskrittura tgħidlek fi Ktieb Galatin kapitolu 3, ma tafux intom Galatin li meta rċivejtu l-Ispiritu Santu rċivejtuh permezz ta' smigħ u l-fidi. M'għandek bżonn tagħmel xi kors ta' 3 ġimgħat jew 3 xhur. Ma l-ewwel bħalma tirċievi l-Kristu, hekk ukoll tirċievi l-mamudija tal-Ispiritu Santu. U meta tagħmlu dan, jekk tħossok funny jew tħossok bħalma l-atti tal-apostli, tħossok tajjeb. Għax dabda jaġixxu jisom baloħ. Għax ikollan jgħidli, xi ħadd jiġi jgħidli, qed titkellem bil-lingwi qed inħossni qisni blaħta titkellem bil-lingwi. Praise the Lord, mela bħal l-atti tal-apostli tħossok eżatt. Amen. You got it. One of the fruits of the Holy Spirit is what? Joy. Wow, min jismu joy? Mela double fruit. Amen. Hallelujah. Ejdi talba warajja issa stess. Daw kollu intom qed tisimgħu dan il-messaġġ. Min qalbek. Infatti, funny enough, fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2 kienu bil-qiegħda l-Bibja tgħidlek. Imma ix-xennaq. Ovvjament il-mulej jafa qalbek, jafa kull xejn vera tixxennaq jew le. Ix-xennaq. Issa, hawn min jitkellem bil-lingwi forsi titħaq bija. Meta għandu jkun jitkellem l-ewwel darba bil-lingwi, jiena tlabtu l-mulej u għandu jkun tkun fix-shower. U bdejt jitkellem bil-lingwi fix-shower. Għall-Ispiritu Santu ma tagħmilux differenza sewwa. Ħadmu ħajju ħolih, imma patata tiegħek kien ilu wara kollox jew jagħmelni. Sewwa. Tgħid li pastor tivvintom inti. Għalhekk jiena Pastor Gordon Ġommanxe, mhux ħadd ieħor. Sewwa, imma fis-sens tista' tkun forsi fuq sodda. Tista' tkun jinnaf fil-kċina u f'daqqa waħda tibda titkellem bil-lingwi. U tista' jkun titkellem bil-lingwi, jiena nemmen li huwa possibbli u hekk hija l-rida tal-mulej li once li temmen tirċievi u taġixxi. Temmen, tirċievi u taġixxi. Il-Bibja tgħidlek u huma l-koll tkellmu bil-sna ġodda hekk kif l-Ispiritu Talla tom li jitkellmu. U jagħtik ma titkellem int. U jagħtik titkellem int. Ejdi talba warajja, Miss Qaddis. Grazzi tal-Ispiritu Santu. Bħalma inti
sawwabt l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuq l-Apostli f'Pentekoste. Bħalma naraw fil-ktib l-Atti tal-Apostli bosta jirċivu l-Ispirtu Santu jitkellmu bil-lisna ġodda, mulej nitolbok issa stess. Bħalma wett inti dan l-Ispirtu Santu huwa għal-ġenerazzjonijiet kollha, għall-uliet kollha, għal kollha li inti sejjaħ għalik mulej. Nirċivi issa il-mamudija tal-Ispirtu Santu f'isem Ġesu. Ġesu, ammidni issa stess bil-Ispirtu Santu u bil-fidi nirċivi u nitkellem b'lingwi ġodda issa stess. Halleluja, bda faħħar il-mulej. Itkellem bil-sna ġodda issa stess f'isem Ġesu Kristu. Itkellem bil-sna ġodda, tkellmu bil-sna ġodda ħwa. Fejn intom rossi kada baba soto. Fire, hallelujah. Fire. The Holy Spirit falls upon you now. L-Ispirtu Santu jinżel fuqek issa stess fejn inti. Lorra simba baba sojva dak li għadħossiva. Hallelujah, rabba sakato. Hallelujah, even if you are shaking right now, don't be afraid in Jesus' name. Tkellem bl-isna ġodda, Ġesu jamdek bil-Ispirtu Santu. Tkellem bl-isna ġodda, tifħir, tibżax miex ħaġa tal-moħ, din hija ħaġa tal-Ispirtu. Hallelujah. Praise God. Praise God. Kompli faħħar il-mulej, kompli ringrazzjaħ. Ħalli l-sna ġodda joħorġu mill-Ispirtu tiegħek. Ġesu jgħidlek minn ġewwa mill-ġewwini tiegħek joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj. Ġwanni kapitlu 7. Xmajjar joħorġu minn ġewwa fik. Rivers of living water shall flow out of your belly, out of your bosom. Thank you, Jesus. Pija saħwan kompli faħħar mulej. Once li il-postijiet ta' ima, postijiet knejjes jerġgħu jinfetħu u f'isem Kristu jinfetħu dal-waqt. Eżis aħwa, nħeġġixkom inaqdu magħna ġewwa River of Love kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibt fis-7 ta' filgħaxija u kull nhar ta' ħadd fl-10 ta' filgħodu. Pija, God bless you, narakom. God bless you. Ciao ciao YouTube, ciao ciao Facebook.